Nilqa' magħna issa għat-tieni dibattitu lil Cyrus Engerer mill-Partit Laburista u lil Dione Borg mill-Partit Nazzjonalista. Tnejn kandidati għal MPs. Nibda mill-ewwel bik, Dione. Dione, inti għamilt video, rajtu jien fuq Facebook, għamiltu mill-Marsa, u f'dal-video bdejt tgħid speċi jaraw kemm għandna problemi bl-immigranti. U f'dal-video jidhru l-immigranti jimxu, jieklu, ixejrulek. Speċi x'inhi il-problema? Għanilek x'inhi il-problema. Il-problema hija illi dan il-gvern falla fl-aktar settur importanti. Falla milli joħloq ekonomija ibbażata fuq il-kwalità u allura qed iġib eluf ta' ħaddiema barranin illi huma biss iffokati fuq iċ-cheap labor illi qegħdin jifqgħu is-suq tax-xogħol. Prattikament fl-aħħar 5 snin dan il-gvern ġab 50,000 ħaddiem barrani meta dak l-istess gvern, l-istess Partit Laburista li kien ibeżża n-nies li se jiġu bl-Unjoni Ewropea u jibilawna. Kienu jgħidulna illi aħna makku u huma balena. Fir-realtà dan il-gvern faqqa s-suq tax-xogħol illum għandna ħaddiema li kif jiddikjaraw uffiċjali, ex-uffiċjali tal-Partit Laburista stess għandhom paga ta' euro kull sija. Dan hu gvern illi qed jibbaża il-politika tiegħu ħaddiema barranin li qed jinġibu Malta qegħdin jaħdmu b'euro kull sija. Dan hu gvern li qed jibbaża il-politika tiegħu fuq iċ-cheap labor. U allura, meta tmur f'ċertu postijiet f'Malta, meta tmur il-Marsa, l-Ħamrun, Birzebbuġa, San Pawl, il-Baħar, il-Qawra, f'diversi postijiet oħrajn, inti tara żoni illi prattikament għandhom bżonn aktar sigurtà. Aktar u aktar dan hu gvern li quddiem il-problema ta' dawk li huma refuġjati, dawk in-nies marki li jkunu qegħdin jaħarbu minn pajjiżi barranin. Dan il-Partit Laburista rrit jagħmilhom pushback. Jiġifieri rrit jibgħathom lura bil-possibilità. Missa qed tgħid inti qed tgħid li għandna problema bihom. Le ma mhux hekk, jiena m'iniex qed ngħid illi għandna nagħmlu pushback, jiena qed ngħid aħna qegħdin ngħidu illi quddiem problema ta' immigrazzjoni ma tistax tibqa' timporta l-ħaddiema meta inti m'għandekx viżjoni ekonomika ċara. U dan hu gvern li m'għandux viżjoni ekonomika ċara. Grazzi, Cyrus. Il-viżjoni ekonomika ta' dan il-gvern hija l-viżjoni li tifqa' lil Malta bix-xogħol. Ġurnata għandna pajjiż mimli bix-xogħol l-inqas rata ta' qatt livelli rekordi li qatt kellna fl-istorja kollha ta' pajjiżna. L-ikbar surplus sena wara oħra, in-nazzjonisti ħallewna excessive deficit procedure. Ħallewna sitwazzjoni fejn il-Gvern Malti meta kien jagħmel budget kien imur quddiem l-Unjoni Ewropea u l-Kummissjoni Ewropea tajlu sur gvern trid tnaqqas il-benefiċċji li ħatati lil Maltin u l-Awċin. Aħna gvern li qegħdin naħdmu, gvern li qegħdin nagħmlu id-differenza u jekk qegħdin nitkellmu fuq il-barranin li qed jgħid Dione għax issa saret moda di Adrian Dalija ma nafx jekk inti tisħix minnu wkoll. Jien onorat li naħdem madwar inti għandek għalfejn tixtħimela jien illa li xinti. Kompli Cyrus, kompli. Cyrus, ħanajlek għaliex għandi inti għalfejn għaliex daw in-nies li qegħdin Dione ħajkun isteriku Tieħu l-intiju, Cyrus, tieħu l-intiju. Dione tkun isteriku dil-folla li ġiet forsi ma tafx kemm inti kont attakka l-Partit Laburista, forsi ma tafx ma tiftakar, forsi daw in-nies li ġibtu għamaw daw in-nies, daw aħna ngħidulhom rent a crowd, forsi daw sejrin tajjeb, forsi daw sejrin tajjeb, forsi daw jiġu għandkom, jaħabtulkom daw in-nies illi għawaw, taqduhom mill-ewwel sajr. Dione, trid tikkonkludi. Cyrus, ma tinkwetakx di imma ġifieri dal-bini kollu dan nies kollha ġejjin Malta m'għandix limit. Ma qed jgħidlek? Bit-cheap labor, Cyrus. F'qajtu pajjiż. Għajna pajjiż bix-xogħol. Illum għandna Dione, tittieqaf ħajwieġeb. Illum għandna sitwazzjoni naf li Dione jħobb ikun isteriku f'kull programm li jmorru, ħafna jgħat, ħafna xanati, ejja nitkellmu fuq il-fatti. Illum għandna l-inqas rata ta' qatt li qatt kellu pajjiżna. Illum għandna l-iktar numru ta' nies li qegħdin jaħdmu li qatt kellna f'pajjiżna. Illum għandna n-nisa li qabel kienu jibqgħu id-dar illum qegħdin joħorġu jikkontribwixxu għas-suċċess ekonomiku ta' dan il-pajjiż. Tafx qegħdin ngħidu għax Dione tisemmi il-barranin. Jiena niftakar żmien ieħor fejn il-Gvern Nazzjonalista Tonio Fenek li kien Ministru fi żmien li Dione Borg kien parti mill-partit kien jgħidilna jien ma rridx ċuċ Malti jmexxi l-Air Malta, jien irid il-barranin u ġabu diżastru fl-Air Malta. Kif kienu għamlu fis-sin kollha tagħhom li kienu fil-Gvern. Dione, tittiex ċans issa x'ħin ikun imiss iwieġbu. Ikkonkludi. Grazzi. Illum il-ġurnata għandna sitwazzjoni fejn il-Maltin u l-Awċin kollha li jridu jaħdmu qegħdin fl-impjieg. Illum għandna sitwazzjoni fejn kull min irid jaħdem qiegħed f'xogħol aħjar milli qatt kellu fi żmien in-nazzjonalisti. Qatt baqa' x'nagħmlu, qatt baqa' ħafna x'nagħmlu. Però taf x'inhi il-poplu Malti u Awċi quddiem kull sfida li għandu l-pajjiżna jafda lil Joseph Muscat biex jifsolvi u jwettaq kull sfida li għandna f'pajjiżna.
Sajris, Ok, Dione. jekk kien hawn partit li kellu fiduċja f'dak li hu poplu Malti konna aħna. Meta aħna kellna l-viżjoni, li Malta posta fl-Unjoni Ewropea, aħna konna weħidna. Aħna konna weħidna daw in-nies li hawn illum, Sajris dak iż-żmien magħna kien. Tajjeb, daw in-nies li hawn illum, daw kienu kollha vvotaw biex ikun hawn partnership li kien għall-Partit Laburista llum ma konniex nieħdu l-benefiċċji li aħna qegħdin nieħdu minn dik li hija Unjoni Ewropea. U d-differenza tidher id-differenza hija ovvja. Aħna nippreżentaw dokument politiku li jitkellem fuq il-bniedem, fuq dik li hija ħajja, jitkellem dwar is-saħħa. U l-Partit Laburista jippreżentalna fuljett għax dan huwa fuljett, dan huwa insult tan-nies, dan huwa manifest elettorali li laqqas biss kien approvat minn dik li hija konferenza ġenerali, ma fih prattikament xejn, però fih nuqqas kbir. Dan hu dokument politiku jekk trid issejjaħlu, jiena nsejjaħlu fuljett politiku li ma jitkellimx dwar il-ħajja. Hawnhekk għandek dikjarazzjoni ċara li aħna kontra l-abort. Il-Partit Laburista fid-dokument tiegħu il-Partit Laburista. Diġà għaddilek ma kellux il-kuraġġ li jiddikjara. Għaliex is-Soċjalisti Ewropej huma favur l-abort u l-Partit Laburista m'għandux il-kuraġġ. Is-Soċjalisti Ewropej huma favur l-abort u qed jagħmlu pressjoni u is-Soċjalisti Maltin m'għandhomx il-kuraġġ jagħmlu bħalna li jiddikjaraw li huma kontra l-abort. Daqshekk, Dione. Il-Maltin u l-Awċin li qegħdin jaraw naddejqu bil-politika tal-passat ta' Dione Borġu tal-Partit Nazzjonalista fejn jiġu kull darba. Dione, hija ħajwieġa għax qasimu qed fejn jiġu kull darba qabel kull elezzjoni jippruvaw ibeżżaw bil-babaw. Imma l-poplu Malti Awċi ma jibżax, il-poplu Malti Awċi għandu kuraġġ kbir. Għandu kuraġġ għaliex illum għandna pajjiż li miexi l qudiem. Għandna pajjiż li għandu l-inqas rata ta' qatt li qatt kellna fl-istorja tagħna. Għandna gvern li żied il-minimum wage. Dione għalilna li dan huwa gvern li ma jagħtix kas il-Maltin. Aħna ma tux kas il-Maltin. Aħna żidna il-minimum wage. Dione, għax mhux sejb għalek kien biex tikkonkludi. Aħna naqqasna it-taxxa tal-income tax minn 35% għal 25%. Kemm kienu jgħidulna li ħajamluhom dal-affarijiet? Dejjem kienu jgħiduhom fil-manifesti sbieħu kollu rejt li jkollhom imbagħad ma jwettqu xejn. Dan huwa l-gvern li jwettaq dak li jwieħed kull darba. Wedna li ħandaħlu drittijiet ċivili għal kulħadd. Illum għandna l-ugwaljanza u l-aqwa pajjiż fl-Unjoni Ewropea fejn jitlu drittijiet ċivili. Wedna li ħannaqsu t-taxxi u naqqasnihom, wedna li ħanżidu minimum wage u żidniha, wedna ħanżidu l-pensjonijiet u żidnihom ukoll. U għalhekk il-poplu Malti Awċi illum qiegħed magħna għaliex jaf li ma' Joseph Muscat jaf fejn qiegħed. Jaf li ma jidrin delija illum mod u għada mod ieħor. Aħna nwettqu dak kollu li nwedu u hekk ħankomplu nagħmlu fi żmien li ġej. Ok, grazzi ħafna ħanistaqsik mistoqsi. Għamiltlu sfida biex jitkellem dwar dak li huwa abortu ma kellux il-kuraġġ jgħid li hu kontra l-abort. M'għandux il-kuraġġ u attenti, ħbib tiegħi. Intom li qed issegwu qegħdin taraw kandidat Laburista. Ħbib tiegħi għax importanti qegħdin taraw kandidat Laburista li l-itfal tagħkom intom li qed iċċabxbu. Ejja, Dione, kompli għax qed jgħadilek il-ħin. L-itfal tagħkom il-kollega tiegħi jrid. Dione, kellem lili għax inkellem mhux tkun tista' tkompli. Il-kannabis. Jillegalizza l-kannabis. U jien għamiltlu sfida hawnhekk. Jien għamiltlu sfida ċabċbu, m'hemmx tagħmel. U jien għamiltlu sfida hawnhekk sabiex jieħu pożizzjoni dwar l-abortu m'għandux il-kuraġġ għax is-Soċjalisti Ewropej huma favur l-abort. U l-Partit Laburista Malti fil-manifest tiegħu ma jagħmilx il-Partit Laburista favur jew kontra l-abort. Favur jew l-abort jew kontra. Qiegħed ibeżżana, diġà kien beżżawna bid-divorzju, beżżawna bil-Unjoni Ċivili. Imma intom beżżawna bl-IVF. Inti fuq l-abort. Gvern li nemmnu fid-drittijiet ċivili. Il-pożizzjoni tal-partit tagħna hija waħda Fuq id-dritt tal-ħajja Il-Partit Laburista huwa kontra l-abort. Kien kontra l-abort. Joseph Muscat kellem kontra l-abort. U għadu kontra l-abort. Inti favur jew kontra? Pożizzjoni tal-Partit Laburista. Imma Mark, jekk ma tistgħux titkellmu hekk ħajibqa' jkun bont isteriku. Ma jistax ikun li jkollna dibattitu bħal dan. Ikkalma, aħna m'għandniex ħajxribżaw ejja niddiskutu flimkien. Kull min jitkellem li għandna qudiemna. Ejja niddiskutu l-fatti Dione. Ejja niddiskutu l-fatti. Alright, ħansaqsi mistoqsija lilek Dione. Mela,
din tgerfixna daqsxejn. Intom l-ewwel tmorru l-Ewropa tgħidu lill-Ewropej kollha il-gvern ħataf l-istituzzjonijiet kollha l-qorti ġudikatura l-Avukat Ġenerali ma anke l-Partit Nazzjonalista jmu. Issa, x'kien xi ħadd semma li se jiskattaw l-artiklu 7 illi dan huwa ġifieri għandu konsegwenzi serji ħafna fuq Malta. Inkwetajtu, bżajt għatulhom, le, ma dik aħna ma ħan nispjegalek, Mark, il-ħsara l-Malta mhux qed jagħmilha il-Partit Nazzjonalista. Qed jagħmilha minn fetaħ kumpanija l-Panama. Qed jagħmilha l-ħsara l-Malta min qed jagħmel atti ta' korruzzjoni wieħed wara wieħed. Il-maġistrat dik li hija qorti sal-birat l-ula stess iddikjarat li hemm provi biżżejjed biex jinfetħu inkjesti dwar korruzzjoni. Inti qed tgħid li David Kaza huwa giddieb għax David Kaza qal li f'pajjiżu ma jsirux investigazzjoni. Grazzi tal-Joni konferma li David Kaza giddieb. Sara mhux qed jieħdu passi assolutament xejn. Mhux qed Mark isma' mhux qed jieħdu passi ta' xejn. Illa għaliex Konrad Mizzi u Kiċ Kembri hemm kienu u hemm baqgħu. Fadallek minuta biex tagħlaq. Fadallek minuta biex tagħlaq. Inti akkużajtna u Cyrus di Joxa biha di fissazzjoni tal-Partit Laburista li aħna morru barra minn Malta u nagħmlu ħsara l-Malta. Rajtkom bajnejja tagħmluha fi Brussell. Rajtkom bajnejja tagħmluha fi Brussell. Trid tikkonkludi. Ixxewxu kontra Fadallek il-ħin u ħanistaqsik. Ejwa, ikkonkludi. Mhux il-Partit Nazzjonalista qed imur barra hemm neħsar minn Malta, l-OECD, il-Bank Dinji, dan hu gvern iffaċċjat minn rapport wara rapport illi qed jgħidulu qed tmexxi ħażin, qed tkisser l-istituzzjonijiet, għandek l-OECD, il-Bank Dinji, għandek l-NAO, il-Greco, l-IMF, Transparency, kollha l-istituzzjonijiet kollha, Kummissjoni Ewropea, l-Unjoni, is-Soċjalisti Ewropej. Il-ħbib tagħhom qed jgħidulhom kif tiġu takkużaw il-Partit Nazzjonalista. Aħna għandna obbligu. U da punt importanti. Timmermans ġabu il-ħin. Il-bieraħ ġabu Timmermans. Timmermans għallhom irridu nabdil il-programm. Dione, ok, nitfur memx ta' dispjaċini, Dione, spiċċa l-ħin. Għadna kemm naraw. Le, ma ħansaqsik għal xi ħaġa. Dan anke s-soċjalisti Ewropej jgħidu, ġifieri anke s-soċjalisti Ewropej mħasbin, dan in-nazzjonalisti marru jxewxuhom ukoll. L-soċjalisti Ewropej rnexxilna nikkonvinċuhom li dak li kienu qegħdin jgħidu sħabna tal-Partit Nazzjonalista kien kontra il-verità, kienu gideb bħal mamlu qabel l-elezzjoni ġenerali illi għaddiet. Jiena meta nisma' Dione jiġi hawnhekk u jerġa' jibda jitkellem fuq il-Panama Papers fuq Igrant, diġà kellna il-fatti mill-konklużjonijiet tal-qorti mill-Maġistrata Rumbuġeja fejn qalulna illi intkom kontu giddibin. Ħana ngħidlek Dione, inti tiġi hawnhekk u toqgħod toħroġ il-karti. L-aħħar karta illi ħareġ kap ta' partit f'dan l-istess programm kienet karta kollha gideb firem folot illi ħareġ il-kap tiegħek Simon Busuttil. Għaliex dak li tafu tagħmlu tikbu kontra pajjiżna, tikbu kontra l-Prim Ministru, kontra l-familja tiegħu. Fil-Parlament Ewropew rajna f'dawn l-aħħar 5 snin l-akbar attakk li qatrajna fuq pajjiżna. Jiena kont hemm fisem il-Prim Ministru u rajt lil David Kaza u lil Roberta Metsola il-ħin kollu jxewxu kontra pajjiżna, ifessu fil-widnejn ħalli jippruvaw jagħmlu l-ikbar ħsara possibbli lil pajjiżna. Però aħna dan ma jbeżżanix. Aħna nkomplu għaddejjin sabiex naraw li nkomplu nagħmlu l-ġid fil-pajjiż. Għaliex aħna meta mmorru Brussell, għalina m'hemmx politika ta' blu u aħmar, għalina l-politika partiġana tieqaf. Fi Brussell naraw biss il-bandiera bajda u ħamra ta' Malta. Irrid jieħdu mela. Għaliex aħna nkomplu l-pajjiżna u nagħmlu minn kollox sabiex naraw li l-pajjiżna mhix il-qudiem. Ok, mela ħanieħdu mela għandna xi kandidat indipendenti mis-sala qed jgħidu li xek. Mela għajdu li min? Joe Aquilina. Mela Joe Aquilina huwa kandidat indipendenti wkoll għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Ejd Joe. Mela, ma nistawx naslu f'sitwazzjoni aktar miskina f'dan il-pajjiż fejn ikollok tażel partit minn ieħor għax il-partit ieħor huwa għar. Jiena rrid nivvota Labour jekk għax il-Labour huwa vera aħjar minn nazzjonalisti u n-nazzjonalisti jridu jivvotaw nazzjonalisti għax il-nazzjonalisti huma tassew aħjar mill-Labour. Qegħdin f'sitwazzjoni imma li ġabuna illi m'għandniex vera għażla. Jekk hija bejn Joseph Muscat l-elezzjoni u Adrian Delija. Għax din hija elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Issa barra minn hekk
insemmu il-miraklu tax-xogħol. Oħroġ barra u tkun ta' fejn hu l-miraklu, għax il-krejnijiet huma ma' kullum kien. Il-krejnijiet mhumiex miraklu, huwa il-bini li qiegħed joħloq dan ix-xogħol, il-bini ħafna iktar bini milli fil-fatt jiflaħ il-pajjiż. Għandna sitwazzjoni fejn il-verità hija li n-nazzjonalisti għamlu 25 sena fil-gvern. Berbqu kemm kollox. U daħlu lil Malta f'sitwazzjoni tal-biki. Ħallew faqruna. Issa biex u dan sar biex ħabba l-korruzzjoni. Issa għandna sitwazzjoni li biex il-klikka ġdida kompli tpappi mill-korruzzjoni. Qegħdin nieħdu miżuri illi l-pajjiż għadha pitada sajtuh sa jkollna riżultat diżastruż, sa jkollna konsegwenzi korroħ. Jiena nxebbaħ din il-politika ma' professur li daħal biex ifejjaq pazjent u qed jgħidlu biex jidher gustus ma' dal-pazjent m'hemmx għalfejn tagħmel l-eżerċizzji fiżiċi, nieħdu biss il-mistura, nieħdu l-mediċina, nieħdu l-injections, u dasek biżejjed. Imma għada petada sanħossu il-konsekwenzi ta' dawn l-effetti, ta' dawn il-miżuri. Issa għandna situazzjoni wkoll fejn il-bieraħ il-Prim Ministru. Il-Prim Ministru kontradixxa lilu nnifsu fl-istess ġurnata. Waqt meta kien qiegħed jitkellem fuq il-programm elettorali, sejjaħ lil kandidati laburisti li jitilgħu biex dawn jibqgħu jiġġieldu biex it-taxxa ma tiġix kullum kien l-istess. One size fits all. Fl-istess waqt id-dibattitu mal-kap tal-Oppożizzjoni. Konkludi. Waqt il-dibattitu mal-kap tal-Oppożizzjoni, beda jgħid li fl-Unjoni Ewropea hemm 9 biljun ruħ u ħadd minna ma jista' jżommhom milli jiġu hawn. Mela jekk aħna pajjiż jekk din hija il-problema tal-one size fits all, l-iktar li għandha tagħmel sens huwa fil-qies ta' pajjiżna. Li aħna ma nifilħux dawn il-barranin kollha, li huma problema għalina dawn il-barranin kollha. Ok, grazzi ħafna, Joe. Grazzi ħafna dak kien Joseph Aquilina, kandidat indipendenti. Għandna wkoll Stephen Florian, kandidat indipendenti ieħor qabel ma nkomplu bid-dibattitu hawnhekk. Nżilmilkom, naqbel ħafna mal-kollega tiegħi għal ħafna punti validi. Jiena dan dibattitu qed iwaħħaxni daqsxejn. Għax iddominat minn żewġ partiti li għamlu Malta tagħhom u ma jikkonsidrawx li hemm ħadd ieħor li ma jaħsibx bħalhom. All right? Qed nisma' ħafna argumenti u pettegolizzi kważi personali u lokalizzati. U ħadd mu qed jitkellem fuq x'qed jiġri fil-Parlament Ewropew. Pereżempju, l-aġenda tal-Lisbona, l-unika ħaġa li ġiet imsemmija tax harmonization. L-affarijiet oħra li hemm jistennew nissa wara l-kantuniera. Min se jiddilja magħhom qed taħlu, tiddedikaw enerġija u tagħmlu preparazzjoni għax dawn se nsibuhom ma' wiċċna. Min-naħa l-oħra, il-far right ġew l-Ewropa għadu kif kien hemm elezzjoni Spanja, minn zero il-partit faxxista Vox tela għal 24 siġġu. F'kussjoni ta' sentej. Issa, jirbaħ min jirbaħ minna għaw Malta li il-power tagħnu għad 0.8% minn dawk il-kandidati kollha fl-Unjoni Ewropea. Daqshekk tiswa l-vuċi tagħna, qas 1%, dawk is-siġġijiet meta tiddividihom 751 għandek 0.8%. Jem inti ħireġ biex tkun wieħed. Iwa, jiena wieħed minnhom, imma qed ngħid il das-sinjuri hawnhekk li qed ifettqu u qed imorru offside il-ħin kollu. Mhux aħjar naqbdu l-barri minn qrunu u naraw eżattament fejn aħna għax qed ngħixu għallum u mhux naħsbu għal għada. U l-konsegwenzi jistgħu jkunu seri. Wara kollox jekk għandna l-Salvini ma' ġembna, Salvini ma qadx jiggustana għax aħna gżira ċkejkna Malta ma' ġembu, għallina ħudu l-emigranti, ħuduhom intom. Alright, forsi ma jiffansjax il-Joseph minħabba l-biberija tiegħu ma' Renzi. Però stek naqelaw ġiex daqqiet oħra minn xi ħadd ieħor. U kulħadd ikollu l-pjanijiet għalina. Aħna eżattament is-sitwazzjoni Maltija fejn se tispiċċa ħanaqtawhom dal-ġlidiet u l-pettegolezzi partitokratiċi u nibdew naħdmu propjament biex nieħdu ħsieb il-Malta f'sens nazzjonali. Grazzi ħafna Stephen. Mela,
Rit, mela, eżatt. Mela, ħan nistaqsi mistoqsija oħra l Cyrus, imbagħad jikkonkludi, jista' jikkonkludi Dione? Le, alright, kemm jikkonkludi? Alright, ok, ħana tuk 30 seconds biex tikkonkludi imma 30 sekonda vera. Mela, Cyrus, din qed aktar kmini fid-dibattitu, din l-idea li speċi sibna ħafna problemi finanzjarji, kważi sibtu l-pajjiż arku btieħ. Ma mhux vera, sibtu l-pajjiż arku btieħ. U tu, Lorenz Gonzi ħalla biljun euro mill-Ewropa. Sibna pajjiż li kellu excessive deficit procedure, sibna pajjiż li kull meta kien imur qudiem il-Kummissjoni Ewropea kienet tgħidu li ma jistax iwettaq il-miżuri li jkun wieħed fil-budget. Biljun ma Sibna jfissru xejn. pajjiż illi iva Lorenz Gonzi kien innegozja għal biljun euro mill-Unjoni Ewropea, biljun euro li qas kien irnexxilhom iwettquhom u jonfquhom għaliex x'int tlajna fil-gvern fl-2013 sibna sitwazzjoni fejn kellek miljuni ta' euro fondi Ewropej illi l-Partit Nazzjonalista ħallewhom marrieħhom u ma kienux se jonfquhom, però aħna l-aġenda tagħna kienet waħda. L-aġenda tagħna kienet it-tkabbir ekonomiku. Ridna naraw pajjiż jimxi l-qudiem. Jien meta il-Prim Ministru Joseph Muscat talabni biex nkun il-vuċi tiegħu fl-Unjoni Ewropea mort hemmhekk ħalli naraw kif ħammexxu l-qudiem il-pajjiżna, però twaħħaxt b'dak li rajt min-naħa ta' David Casa u Roberta Mezzola li ħadbu kontinwament kontra pajjiżna. Illum Dione mhux ma qalinix jekk mhux se jagħmel bħalhom. Dione, ħajkollok 30 sekonda biex tikkonkludi. Dione ma qalinix jekk mhux se jagħmel bħalhom jew jekk mhux se jkun differenti minnhom. Ir-realtà kienet li aħna kellna li David Casa ifessfess fil-mudnej tal-membri parlamentari Ewropej li Roberta Mezzola fessfess fil-mudnej qasmu l-karti David Casa mortre ħadem kontra Tony Abela, ħadem kontra Leo Binkat. Issa jgħidilna li ħajkompli jaħdem kontra l-Maltin kollha li jiġu nominati fil-Kummissjoni Ewropea jew f'pożizzjonijiet Ewropej oħra. Aħna rridu naraw li fil-Parlament Ewropew ikonna Maltin u Awċin illi dejjem jaħdmu għal pajjiżna u dejjem jiġbdu l-ħabel ta' Malta. 30 sekonda. Ħantik prova ta' min jagħmel ħsara l-Malta. Meta Joseph Muscat kien MP, kien mar barra minn Malta l-Parlament Ewropew biex iwaqqaf fondi diretti li kienu ġejjin Malta fis-settur ambjentali. Morru staqsu l-Konsill Lokali ta' Marsa Scala, Joseph Muscat, imur fl-Unjoni Ewropea, imur ġol Parlament Ewropew, jikdbilhom biex iwaqqfu fondi lil Malta. U Cyrus jew irrid ikollu wiċċ, inkella irrid ikollu koraġġ biex jakkuża l-Gvern Nazzjonalista li ħalla diżastru ekonomiku. Meta aħna fi żmien il-kriżi internazzjonali. Spiċċalek il-ħin, ma tistax tibqa' sejjer, Dione. Kien diġà spiċċalek il-ħin u żidjilek il-ħin. Ma tistax tibqa' sejjer. Okej, daqshekk, grazzi Dione. Minuta biex tikkonkludi, Cyrus. Nazzjonalista ħalla lil Malta medjuna b'dejn li qatt ma rajna qabel f'pajjiżna. Llum il-ġurnata dak id-dejn qegħdin innaqsu u naqas bin-nofs, però jiena jiskantani Dione għaliex sħabu fil-Parlament Ewropew kitbu riżoluzzjoni sabiex jippruvaw neħħu il-vuċi ta' Malta mill-Unjoni Ewropea. Rridu illi jinvokaw artiklu 7 kontra pajjiżna. Roberta Mezzola kitbet riżoluzzjoni sabiex pajjiżna. Dione titieqaf, Dione trid tieqaf. Roberta Mezzola kitbet rezoluzzjoni sabiex pajjiżna jitlef il-vuċi tiegħu fl-Unjoni Ewropea, sabiex pajjiżna jitlef id-dritt li jiddeċiedi kif soċjalisti Ewropej fondi Ewropej fil-futur. Dawn huma l-affarijiet li għamlu nazzjonalisti fil-Parlament Ewropew. U għalhekk il-25 ta' Mejju importanti, fil-25 ta' Mejju għandna għażla bejn Joseph Muscat u Adrian Delija, għażla bejn min iwettaq u min hu mifxur fih innifsu. In-nazzjonalisti ma jridux li din tkun għażla bejnhom, ma tridx li din tkun għażla bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista, bejn Joseph Muscat u Adrian Delija. Il-verità hi li n-nazzjonalisti huma mifrudin u għandhom elezzjoni bejn nista' Simon Busuttil u nista' Adrian Delija fil-25 ta' Mejju. Aħna rridu il-Malta l-Parlament Ewropew. Grazzi ħafna, Grazzi ħafna tal-li kontu magħna Cyrus Ingerer u Dione Borg. Meta niġu lura minn dan il-break fuq dawn il-podium se jkun hawn Alexa Ġus Saliba u Michael Briguglio. Jibqgħu hemm niġu lura minn hawn ftit minuti oħra.